Fis-satra tal-lejl il-pulizija arrestat tifel ta' 16-il sena li nqabad isuq bla liċenzja u instabulu żewġ pakketti b'sustanza suspettata droga f'Birkirkara. Il-każ seħħ ħabta tan-nofsija waqt li l-pulizija mill-iskwadra tar-Rapid Intervention Unit kienu qegħdin jagħmlu ronda fit-triq fl-Erderi f'Birkirkara meta nnutaw karozza tal-għamla Peugeot 106 tinstaq veloċità eċċessiva fid-direzzjoni lejn il-wied ta' Birkirkara. Il-pulizija saqu għal wara dil-vettura fejn għalkemm ippruvaw jagħmlu sinjal lix-xufier biex jieqaf dan kompla jsuq veloċità eċċessiva. Mal wasal fi triq Giovanni Papafi, il-xufier tilef il-kontroll tal-vettura bil-konsegwenza li baqa' sejjer in-naħa l-oħra ta' triq ħabat ma' karozza oħra tal-għamla Vauxhall Astra li kienet ġejja mid-direzzjoni opposta u baqa' dieħel farblu tad-dawl. Ma daqqa x-xufier ħareġ mill-karozza u ħarab jiġri, madankollu huwa ġie arrestat ftit minuti wara. Min tfittxija li saret fuq persuntu, il-pulizija sapulu żewġ biċċiet tal-borza tal-plastik li fihom kien hemm sustanza suspettata droga. Fuq il-post issejħu wkoll il-pulizija mill-Assa ta' Birkirkara fejn irriżulta li x-xufier tal-Peugeot kellu biss 16-il sena. B'xorti tajba x-xufier u l-passiġġiera tal-Vauxhall ma ġarbu l-ebda ġrieħi filwaqt li l-ġovni ta' 16-il sena ttieħed iċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta peress li kien ħass u ġieħ kawża tal-ħabta u ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ħfief. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.